Tfajla ta' 23 sena minħal qormi li tinsab fi stadju avvanzat ta' tqala tpoġġiet fuq ordni ta' probation u ordni għat trattament għal 3 snin wara li ġiet mixlija b'ser aggravat b'valur ta' aktar minn 230 euro jew iġbed ħatja tal-akkużi miġjuba kontrija. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-akkużata ikkooperat mal-pulizija fejn intqal kif it-tfajla għandha problema bid-droga u kienet fuq police bail minħabba li tinsab fi stadju avvanzat ta' tqala. Il-prosekuzzjoni saħqet li l-akkużata trid tingħata l-għajnuna li għandha bżonn biex teleb il-vizzju ta' droga. Abdi Abdul Fatah, Somalu ta' 18-il sena, inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mixli b'abbuż sesswali fuq żewġ tfajliet. Fatah ġie akkużat li ffastidja żewġ tfajliet b'emil sesswali u abbużiv u wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih u ma saret ebda talba għal ħelsien mill-arrest. 3 Sirjani ta' 16, 17 u 23 sena tresqu l-qorti b'akkużi relatati mal-falsifikazzjoni u l-użu ta' dokumenti folots u ma ċaħdu l-ewwel akkuża u wiġbu ħatja ta' żewġ akkużi oħra. Il-prosekuzzjoni talbet għal priġunerija minima għaliex l-akkużati kollaboraw tul l-investigazzjoni. Id-difiża qalet li minħabba li huma minuri, priġunerija f'dan il-każ ma tkunx ideali. Il-qorti sabithom ħatja tal-akkużi kollha miġjuba kontrihom u kundannathom għal 6 xhur priġunerija kull wieħed.